kif kulħadd jaf hija opportunità li ġrat l-ewwel darba kif ukoll f'Malta, kif ukoll sa fejn nafu barra minn Malta. Hija opportunità li l-Prim Ministru fl-istess ħin ma jiġix xi ħaġa pjanata iżda jiġi ddiljat dik il-mistoqsija dak il-ħin. Il-Prim Ministru jaf x'inhu jgħid. Il-Prim Ministru jaf ma xi qed jiddilja, il-Prim Ministru lest li jitkellem għan-nies u l-Prim Ministru lest li jpoġġi bil-qeda għan-nies. Għamluha kif ukoll din li ġrat nhar il-ħadd poġġew f'ambjent li n-nies jixtiequ jkunu dwar il-Prim Ministru. Kienet esperjenza ġdida kemm għalija u kemm għaż-żgħażagħ Maltin u l-poplu Malti kollu, fejn kulħadd ingħata l-opportunità ekwivalenti fejn kulħadd seta' jistaqsi u jikkomunika mal-Prim Ministru b'mod virtwali. Bla dubju ta' xejn kienet attività innovattiva imtella mill-Partit Nazzjonalista, mhux qed ngħid dan għaliex jiena bħala rajien inħossni komdu fil-Partit Nazzjonalista, imma għaliex wara li tkellimt ma' kollegi u ħbib tiegħi li mhijiex l-għażla awtomatika tagħhom li l-ħadd filgħodu jattendu għal dibattiti tal-Partit Nazzjonalista huma wkoll apprezzaw dak il-fatt li x'ħirriedu setgħu qabdu tkellmu u intervjenew waqt id-diskussjoni.